Ajjat, krip alla imuna, persuni mixħuta fuq xulxin f'agonija u jafġu fid-dem ta' xulxin. Paċevil, il-post fejn suppostu l-mekka tad divertiment, fis-sijad bikrin ta' filgħodu nbidel f'xena tal-biża'. Ir-rakkonti ta' dawk preżenti huma xokkanti. Kien tfajla qudiemi u bdiet tgħid li qed tifgani u ma stajt nagħmilha xejn ovvjament għax ritnejna ma dik ir-rassa qed jibbotta fuqi u jien ma nistax. Pruvajt nolliha ma għal xejn ma stajtx għax rid ovvjament nitlaq jiena wkoll għax dejt inweġġa' saqajja u ma nafx sar minnha. Jgħid li għadu ma jafx wassal biex rassa bħal din ipprovat toħroġ f'daqqa mill-istabbiliment imma jiftakar li beda jisol. Kien hemm xabajjat f'daqqa waħda u ħriġ biex nara u kien hemm min qed jgħid li kemm li tafgħu xi gass. U jiena ma bdejx minnhom għall-bidu ma bdejt nisol u ħriġt ġirja l barra. Krist spiċċa maqbud fir-rassa b'numru ta' persuni jafsu fuq saqajh sakemm ċieda l-poġġaman tal-ħġieġ tat-taraġġ tal-istabbiliment. Fortunatament Krist ma sofrix ġrieħi. Min-naħa l-oħra dan iż-żagħżugħ li xtaq jibqa' anonimu jista' jgħodda b'waħda u jirringrazzja lil ħabibtu li żammitu fil-mument li ċieda l-poġġaman li kieku le u kien ikun l-ewwel wieħed li jaqal fuq it-taraġġ ta' stabbiliment ma' ġenbu. Xida bina il-poġġaman kollu waqajna kollha. Kellim il-qatt l-isfel, nies kollha fuqi, nies jgħidu, nies jikbu, dmija mal-art, nies mitlu fejn minn sensihom jisom mejtin. Letteralment ħsibni qed ġo gwerra. Fortunatament ħelisa ħafif b'girfa fuq wiċċu dbenġil, papoċċ imqatta u qmies mimlija demm. Għatta żewġ minuti bin-nies niżlin fuqu, il-pressa tiżdied sakemm xi ħadd ħelsu minn taħt munsell nies. Imma jibqa' jiftakar xena quddiem wiċċu ta' tfajla mafġa taħt in-nies titkarrab imma ħadd ma seta' jagħmel xejn. Rajt fajla, niżlet fuq in-nies u nies niżlu fuqha u wiċċa letteralment mafeġ, letteralment tajjeb u tikbi. Dik tibqa' isa flashback ġo moħħi tal-biża'. Bħal Krist anke dan iż-żagħżugħ jiftakar qtuħ ta' nifs b'ħafna żgħażagħ jgħattu neħerhom bil-flokkijiet. Anke Jean-Carl Ciscaldi kien ma' sħabu fl-istess klabb u x-xeni li ra ma jinsihom qatt. Rajt waħda saqqa miftuħa, firri rajt lamba, kumma tlajt ġo klabb ieħor mill-istess gallerija lax jinfeta l-istess lab fejn ħarġuna. Rajt l-ambulanza u rajt minn kemm fl-ambulanza b'saqajh miftuħin ġifieri bit-tixxu żamlu l-qudiem tal-biża'. Jean-Carl ukoll jista' jqis li hu fortunat għaliex kien ftit passi biżbott mill-post li ċieda. Kont żewġ passi l-bott mit-taraġġ. Naraw il-railing jinżel u n-nies jaqgħu. Il-bqija semmek imbagħad ambulanzi ħafna ġen. Qatt mhux konfermat x'wassal biex falla nies jippruvaw joħorġu mill-istabbiliment f'daqqa għalkemm jidher li t-teorija li ntefa' pepper spray ġewwa jikkorroborata minn ħafna. Is-sintomi taż-żgħażagħ, tuħ ta' nifs u sola, kif ukoll rakkonti ta' tobba li kkuraw żgħażagħ beħmura f'għajnejhom kollha jippuntaw lejn din it-teorija. Madankollu mhux magħruf minn beda dan kollu. Sadattant żewġ tfajliet, waħda minnhom li kienet għall-ewwel darba f'Paċevil biex tiċċelebra eluq is-16-il sena tagħha għadhom jiġġieldu għal ħajjithom.